Insellem lis-semmija kollha, jiena Francesco Pio Attart nilqakom għat-tielet programm minn sensiela ta' 4 programmi x'fimt mill-Amoris Laetitia. Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba, l-esortazzjoni apostolika post-sinodali tal-Papa Franġisku li huwa tagħna fit-19 ta' Marzu tas-sena 2016 b'riżultat taż-żewġ sinodi dwar il-familja, żewġ momenti qawwija fil-ħajja tal-Knisja li fihom bħala Knisja waħda irrappreżentati mill-isfid tad-dinja kollha tkellimna, ddiskutejna, irriflettejna dwar il-ħtieġa li l-familja tkun dejjem iżjed fil-qalba fiċ-ċentru tal-ħidma ta' evanġelizzazzjoni. Kelma li il-Papa Giovanni Paolo II reġa' fakkarilna bil-qawwa kollha, speċjalment meta tkellem dwar il-ħtieġa ta' rievanġelizzazzjoni tal-Ewropa. L-Ewropa li kienet biex ngħidu hekk il-benniena tal-ċiviltà nisranija, kienet il-post fejn il-fidi nisranija, reliġjon kattolika xterdet u l-Vanġelu ġie mxandar mill-Ewropa imbagħad lil kontinenti oħrajn, issa tinsab fil-bżonn li terġa' tiġi evanġelizzata mill-ġdid. Mhux b'dik l-ewwel bxara tal-kerigma, jiġifieri żgur li fl-Ewropa kulħadd sema bi Kristu, però hemm bżonn li mill-ġdid il-pajjiżi Ewropej tal-punent biex ngħidu hekk, illi kienu dawk illi forsi kienu minn tal-ewwel li laqgħu l-bxara tajba, issa jerġgħu mill-ġdid jaqraw il-kelma fid-dawl tal-esiġenzi l-ġodda tas-soċjetà tagħna. U allura l-Knisja llum hija impenjata bisħieħ illi twettaq din l-evanġelizzazzjoni ġdida. U proprju dawn iż-żewġ sinodi kienu telqu minn hemm. X'hemm bżonn tagħmel il-Knisja biex tindirizza il-ħtiġijiet ġodda taż-żmienna, xejra ta' ħajja, ta' stil ta' ħajja modern, is-sekolarizzazzjoni dejjem tikber fil-pajjiżi tal-Ewropa. Il-bżonn li bir-ritmu ġdid tal-ħajja tan-nies tagħna llum f'soċjetajiet maġla, maħkuma minn individwaliżmu, minn konsumiżmu, minn anki relattiviżmu qawwi, fejn donnu maċ fadal differenza bejn dak li hu tajjeb jew ħażin, fejn il-morali saret xi ħaġa antikwata, fejn il-liġi ta' Alla hija kelma qadima li aħjar ma semmijiex għax tbeżza, fejn allura anki l-istess freskezza tal-Vanġelu qed tirriskja illi tiġi irredikolata jew aħjar medjokrizzata anki min nuqqas ta' xhieda vera min-naħa tal-fidili u min-naħa ta' dawk li huma imsejħa biex ikunu ministri tal-kelma. X'qed ngħid dan kollu? Qed ngħid illi hemm bżonn illi fid-dinja tagħna llum nerġgħu insibu mod kif il-kelma ta' Kristu li hija dejjem ħajja u qawwija kif tgħidilna l-istess Skrittura tkun tibqa' tagħmel il-frott fil-qalb ta' ħafna nies. Mhux in-nuqqas ħafna drabi mhuwiex min-naħa jew aħjar żgur li mhuwiex min-naħa ta' Kristu, Kristu jibqa' dejjem waslinna l-kelma tiegħu. In-nuqqas ħafna drabi huwa min-naħa tagħna. Min-naħa tagħna qed ngħid dawk illi huma msejħa biex ikunu kanali tal-grazzja u allura l-Knisja, u anke min-naħa tal-bniedem illi ħafna drabi huwa mitluf fuq affarijiet oħrajn illi jiġibdu lajn jew joffru sodisfazzjon fil-mument imma ma jħallux verament il-frott illi jibqa' fil-ħajja tal-bniedem. U allura huwa f'dan il-kontest li aħna qegħdin inħarsu lejn dan id-dokument sabiħ tal-Maġisteru tal-Papa Franġisku. L-esortazzjoni ġifieri sejħa mqanqla qawwija minnaħa tal-Papa lill-Knisja u lid-dinja sabiex tixrob minn dak l-għajn ta' mħabba illi waħdu jista' jagħti l-ferħ veru lill-qalb li huwa Alla. Hekk l-imħabba saret kelma din qala l-Papa fil-bidu ta' dan id-dokument fl-introduzzjoni li sfortunatament hija l-aktar waħda użata b'mod ħażin, abbużata biex ngħidu hekk. Kulħadd juża l-kelma mħabba għal fini propji tiegħu, għal iskopijiet kultant ħżiena tiegħu. Kulħadd jinqeda bil-kelma mħabba
b'ħafna teoriji, imma fil-verità forsi insibuha bitqila biex ngħixu s-sempliċità ta' din l-imħabba awtentika, imħabba fir-relazzjonijiet bejn il-miżżewġin, bejn l-arajjes, fil-koppji, fil-familja, bejn ġenituri u wlied, bejn il-qraba, fost il-ħbieb. Din l-imħabba li tant għandha bżonn is-soċjetà tagħna ħafna drabi hija traduta, hija miċħuda, hija iffalsifikata. U allura is-sejħa ta' din l-eżortazzjoni sabiħa hija biex nerġgħu lura għall-lajn tal-imħabba vera illi huwa Alla. Alla li huwa mħabba, kif jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, minnu tnixxi l-imħabba vera. U jekk irridu niskopru mill-ġdid l-imħabba li tagħmilna ferħanin fil-ħajja tagħna, hemm bżonn nerġgħu lura l-lajn tagħha illi huwa Kristu. Huwa propju dan eżis semija li se naqbad dritt magħkom billi nkompli fit-tielet kapitlu. Min kien magħna fil-programmi li għaddew, speċjalment fit-tieni programm, jaf li bdejna induru fuq naturalment kapitlu ta' din l-eżortazzjoni twila illi taqbeż kif qedtilkom 300 paragrafu jew artiklu. U allura il-programmi tagħna huma intenzjonati illi nieqfu nirriflettu ftit fuq xejn kull kapitlu. Fil-qosor, bit-tama li nħeġġiġkom imbagħad tmorru intom stess u taqrawh bil-kalma, intenni dak li qal il-Papa, illi dan id-dokument mhux magħmul biex jinqara minn qoxra sa qoxra f'tebqatajn. Żgur li ma tistax taqra f'tebqatajn, imma laqqas huwa bħal ktieb li wieħed jaqbad u jgħid ħanaqrah kollu hekk f'daqqa biex ngħid rajtu. Mhuwiex l-iskop ta' dan id-dokument għalkemm ikun sabiħ li wieħed jiffamiljarizza ruħu miegħu kollu. Però għandu kapitli li huma iktar intenzjonati għal kategoriji differenti. Il-Papa suġġerixxa illi r-raba kapitlu jaqrah kulħadd, fil-fatt se naslu fih illum, imma mbagħad qisu jgħaddi suġġerimenti għal kapitli differenti biex jinqraw minn nies differenti. Fil-fatt dan qalu fil-bidu ta' dan id-dokument, fl-introduzzjoni li jien semmajtkom fil-fatt fl-ewwel programm. Allura mhux se nerġa' lura għalija. Fil-programm li għadda tkellimna dwar l-ewwel żewġ kapitli illi sempliċement biex infakkarkom kienu dwar l-ewwel kapitlu dwar l-iskrittura mqazza, kif l-imħabba hija l-imħabba u l-imħabba fil-familja b'mod partikolari hija kelma, hija storja li ma twilditx il-bieraħ. Insibuha fl-istorja tal-bniedem sa mill-bidu tiegħu, u allura nsibuha fl-iskrittura li dak li tipprova tagħmel il-Bibja tinterpreta l-istorja tal-bniedem mill-għajnejn ta' Alla u tal-imħabba ta' Alla. Allura l-istorja ta' Adam u Eva illi hija interpretazzjoni naturalment umana tal-ħolqien illi wetta Alla fil-bidu tal-istorja tal-bnedmin u tad-dinja, u allura f'din il-kelma diġà naraw appuntu l-mixja ta' Alla mal-bniedem f'ħajja ta' familja. Imbagħad fit-tieni kapitlu li huwa kapitlu ma rridx nuża l-kelma żbaljata, mhux peżanti, u laqqas tqil fis-sens li nifhmu aħna bil-Malti, nifhmu bil-Malti l-kelma tqil. Marrik, għani, tqil f'dan is-sens bħal mara li hija tqila b'tarbija li qed iġġor fil-ġuf tagħha, dan huwa tqil fis-sens li fih jiġbor l-esperjenzi sbieħ imma wkoll sfidi li għaddej minnhom il-familji tagħna fil-ħajja ta' kuljum illum. U jirrifletti kemm il-Knisja hija attenta, kemm il-Papa flimkien mal-isfijiet huma konxi minn dak li għaddejjin minnu il-familji tagħna llum, l-isfidi li qegħdin iħabtu wiċċhom magħhom. Għalija għalhekk huwa kapitlu qawwi sabiħ u kbir, dan il-kapitlu fil-fatt huwa kapitlu twil ukoll, għax juri li l-Knisja mhix maqtuha mir-realtà tan-nies. Imbagħad niġu għal dan it-tielet kapitlu li se nibda bih illum. It-tielet kapitlu jġib il-titlu Ħarsitna fuq Ġesu, il-vokazzjoni tal-familja. Diġà titlu sabiħ ħafna, mena ejjew issa nduru bil-ħarsa tagħna fuq Ġesu qed jgħidilna l-Papa. U Ġesu ħajurina x'inhi il-vokazzjoni tal-familja. Kelma vokazzjoni appuntu mill-Latin vocare tfisser sejħa.
x'inhi s-sejħa tal-familja fid-dawl ta' dak li qalilna Kristu. U fil-fatt it-tielet kapitlu huwa ddedikat essenzjalment lil xi elementi tat-tagħlim tal-Knisja dwar iż-żwieġ u l-familja. Fil-fatt, dan il-kapitlu huwa importanti speċjalment għax fit-30 paragrafu tiegħu juri b'mod sintetiku, jiġifieri fil-qosor, il-vokazzjoni għall-familja skont il-Vanġelu kif femmet tal-Knisja maż-żmien. Jiġifieri l-Knisja tara dak li l-Vanġelu qed jgħid u minnu tislet it-tagħlim dwar il-familja. Mela pratikament meta nitkellmu fuq Vanġelu fis-sens wiesa, jiġifieri anki it-Testament il-Ġdid, l-Ittri tal-Apostli, u nibqgħu ġejjin sal-aħħar tat-Testament il-Ġdid. Imma b'mod partikolari l-Vanġelu, allura l-kelma u t-tagħlim ta' Ġesu u dak li anki jgħix Ġesu. Għax fil-Vanġelu m'għandniex biss it-tagħlim tiegħu jew il-mirakli tiegħu, imma għandna l-istess ħajja tiegħu. Jiġifieri Ġesu għex f'kuntest ta' familja. Twieled f'familja, għamilha mal-familji, daħal fl-istorja ta' ħafna familji u stess waqqaf familja. F'liema sens, naturalment Ġesu ma kienx miżżewweġ u ma waqqafx familja tradizzjonali ta' missierhom u wolied, imma waqqaf il-Knisja u l-Knisja hija familja. Il-Knisja hija l-familja ta' Alla. U allura l-esperjenza tal-Vanġelu hija esperjenza ta' familja. Dan huwa l-kwadru biex ngħidu hekk illi fih nistgħu naqraw dan il-kapitlu qasir, mhux twil daqs l-oħrajn, li huwa sintesi tat-tagħlim tal-Knisja fuq iż-żwieġ u l-familja. Mela l-Knisja matul l-istorja tagħha ta' 2000 sena. Kif irriflettiet, qarblet u waslet biex tippreżentalna b'mod uffiċjali it-tagħlim tagħha dwar iż-żwieġ. U dan jitlaq mill-ħarsa ta' Ġesu. Kif hu ħares bimħabba u ħlewwa lejn in-nisa u l-irġiel li magħhom kien jiltaqa', sieħeb il-passi tagħhom bil-verità, is-sabar u l-ħniena u għaw jħabrilhom dak li kien meħtieġ għas-saltna ta' Alla. Il-Papa Franġisku jgħidilna bl-istess mod li għamel Ġesu fi żmienu, illum ukoll jimxi magħna fit-tħabbrik tagħna biex ngħixu u ngħaddu lill-oħrajn l-Evanġelju tal-familja. Espressjoni sabiħa ħafna li l-Papa juża kemm il-darba. L-Evanġelju tal-familja. Nibdew minn Ġesu, naturalment nafu kif Ġesu fil-ħajja tiegħu għex familja u fakkar iktar minn darba fil-pjan oriġinali li Alla kellu għal koppja umana. Jiġifieri ir-rabta li ma tinħalx bejn raġel u mara. Dan huwa l-ewwel punt qawwi fit-tagħlim tal-Knisja. Rabta li ma tinħalx bejn raġel u mara. Araw, f'dan l-statement, f'dan il-vers, hemm miġbur essenzjalment it-tagħlim tal-Knisja dwar iż-żwieġ, jew aħjar id-definizzjoni tal-Knisja ta' Kristu nnifsu illi jarġa' Kristu jirreferi għal dak li rid Alla sa mill-bidu meta waqqaf fil-ħolqien iż-żwieġ naturali. Għax tajjeb tkunu tafu eżis semmija illi għal-Knisja u fit-tagħlim tal-Knisja iż-żwieġ ma twaqqafx minn Kristu, iż-żwieġ sagrament twaqqaf minn Kristu, imma żwieġ huwa rabta naturali illi Alla waqqaf sa mill-ħolqien tal-bniedem, raġel u mara għamilhom u tom dik il-vokazzjoni oriġinarja illi huma fl-imħabba tagħhom imbagħad ikattru u jimlew l-art. Jiġifieri għalhekk propju għall-Knisja iż-żwiġijiet li mhumiex sagrament ukoll huma rikonoxxuti bħala għaqda qaddisa biex ma mmorrux b'moħħna illi għall-Knisja iż-żwieġ huwa importanti biss bħala sagrament, imma f'kull għaqda, f'kull rabta ta' żwieġ, f'kull patt magħmul b'mod formali naturalment u f'xi qafas legali, normattiv, kanoniku, illi jeżisti bejn raġel u mara, hemmhekk hemm għaqda li ma tistax tinħall. U allura f'dan il-vers qegħdin f'paragrafu 62 għandna id-definizzjoni sabiħa ta' x'inhu żwieġ. Huwa rabta, mela jekk hemm rabta hemm commitment, hemm impenn lejn xulxin. Li ma tinħallx hemm naturalment terminu daqsxejn forsi jitqal li nisimgħu kemm il-darba li jfisser propju hekk. Indissolubilità. Xi fisser meta ngħidu indissolubilità ta' żwieġ? Ġesu jispjegah f'Mattew kapitlu 19 vers 6. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Tantu hekk li din is-sentenza importanti tittenna
fil-rit ta' żwieġ. U xek, jek tisimgħu sewwa ċelebrant fiż-żwieġ ifakkar lil miż-żewġin u lil poplu kollu ta' Alla f'dak li qal Ġesu. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu il-bniedem. Mela żwieġ huwa rabta li ma tinħalx bejn raġel u mara. Mhux bejn raġel u raġel jew bejn mara u mara, lanqas bejn raġel u ħafna nisa. Qed ngħid apposta din il-ħaġa biex nifhmu sewwa x'jimplika dan it-tagħlim tal-Knisja li ġej mit-tagħlim ta' Ġesu nnifsu li jibni fuq iż-żwieġ naturali mwaqqaf minn Alla nnifsu sa mill-bidu tal-ħolqien. Il-żwieġ huwa rabta li ma tinħalx bejn raġel wieħed ħanżida hekk biex tifhmuni ċar u mara waħda. Rabta għal dejjem. Dan huwa t-tagħlim tal-Knisja li għadu jodsal llum, jiġifieri din l-eżortazzjoni ma bidlet xejn minnu, għax kien hawn min qal qed tibdel id-dottrina. Le, id-dottrina tal-Knisja hija waħda sa mill-bidu u tibqa'. Il-Knisja qatt ma tista' tiċħad dan it-tagħlim li huwa tagħlim tal-Vanġelu, ir-rabta ta' żwieġ bejn raġel wieħed u mara waħda għal dejjem. Imma iż-żwieġ huwa wkoll don li Alla jagħmel. Jiġifieri din ir-rabta mhix ġejja biss mir-rieda tal-bnedmin involuti tal-persuni tal-partijiet involuti f'dak iż-żwieġ, imma hija don mogħti minn Alla. Jiġifieri id-don tal-imħabba huwa don li Alla jagħti. Mhux b'mezz tal-bniedem imma jagħtih hu b'xejn lill-bniedem sabiex jożżu. Allura anke fiż-żwieġ ir-raġel u l-mara fl-esperjenza taż-żwieġ tagħhom huma fdati b'din l-imħabba minn Alla. U allura ma jistgħux jagħmluha bħala proprjetà tagħhom waħedhom. Huma qed jaqsmuha ma' Alla, għalhekk aħna ngħidu wkoll li fiż-żwieġ hemm tlieta mhux tnejn li qed jiżżewġu li qed jidħlu għal dan il-patt, ir-raġel, il-mara u Alla. Alla huwa x-xut ta' dak il-patt. U l-Knisja fil-fatt tidħol bħala garanti ta' din ix-xhieda. It-tagħlim tal-Knisja dwar iż-żwieġ mhux biss fuq l-indissolubilità naturalment, imma wkoll dwar is-sagramentalità taż-żwieġ, mela x'għamel Ġesu biex nerġgħu lura għal dak li huwa t-tagħlim tal-Knisja dwar is-żwieġ sagrament. X'għamel Ġesu iktar fuq dan iż-żwieġ li diġà kien jeżisti, iż-żwieġ naturali, il-patt naturali li kien sa mill-bidu tal-ħolqien. Raġel u mara għamilhom u hemmhekk huwa tom jisu l-mandat sabiex jgħixu f'din ir-rabta li ma tinħalx u jkollhom l-ulied. Ġesu qaddes dan iż-żwieġ bil-grazzja tas-sagrament. Ġesu kompla qisu jibni fuq iż-żwieġ naturali illi kien imwaqqaf sa mill-bidu tal-ħolqien u taħ il-grazzja ta' sagrament. Għandna t-tagħlim sabiħ ta' San Pawla hawnhekk illi fid-dawl tiegħu rridu ninterpretaw iż-żwieġ sagrament x'inhu. San Pawl jgħid illi bħalma Kristu ħabb il-Knisja tiegħu hekk ir-raġel għandu jħobb lil martu. Bħalma Kristu huwa fidej lejn il-Knisja tiegħu u jħobba lill-Knisja tiegħu u anki jissagrifika ruħu għalija hekk iridu jagħmlu l-miżżewġin għal xulxin. San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Efesin jagħtina jekk dan il-mudell sabiħ tal-imħabba bejn ir-raġel u l-mara kif għandha tkun infassla fuq l-istess mudell tal-imħabba ta' Kristu lejn il-Knisja. Jiġifieri għal San Pawl, u allura San Pawl nafu li bena tagħna d-dottrina kompla jibni fuq id-dottrina tat-tagħlim ta' Kristu. Dan hu l-mudell ta' żwieġ nisrani huwa l-imħabba bejn Kristu u l-Knisja tiegħu. Kristu jagħti ħajtu għall-Knisja, hekk ir-raġel jagħti ħajtu kollha għal martu u viċi versa. U għandna mbagħad tagħlim ieħor sabiħ fit-Testament il-Ġdid dwar iż-żwieġ li nsibuh mbagħad ukoll fil-ktieb ta' l-Apokalissi, il-famuż tieġ tal-ħaruf. Il-ħaruf illi jagħti ħajtu mill-ġdid tal-Knisja tiegħu, ixerred demmu u il-festa tat-tieġ tal-ħaruf b'xi mod hija mlaħma wkoll issir iktar viżibbli fit-tieġ ta' bejn raġel u mara. L-eżempju ta' Ġesu jgħidilna l-Papa huwa mudell għall-Knisja u għannieda l-ħajja pubblika tiegħu bis-sinjal ta' Kana imwettaq festa ta' tieġ. Qassam il-ħbiberija tal-ħajja ta' kuljum mal-familja ta' Lazzru u Ħutu u mal-familja ta' Pietru, sema' il-biki tal-ġenituri għal uliedhom u raddilhom il-ħajja u hekk wera il-vera tifsira tal-ħniena li timplika it-twaqqif mill-ġdid tal-patt.
U nixtieq hawnhekk naqralkom paragrafu illi fil-fema tiegħu huwa wieħed mill-isbaħ illi għandna fil-eżortazzjoni kollha, imma b'mod partikolari f'dan il-kapitlu. Il-paragrafu 65. L-inkarnazzjoni tal-Verb f'familja ta' bnedmin f'Nażaret iċċaqlaq l-istorja kollha tad-dinja bl-element ġdid tagħha. Jeħtieġ, jgħidilna l-Papa, nozzu fil-misteru tat-twelid ta' Ġesu, fl-iva ta' Marija tħabbira tal-Anġlu, meta tnislet il-kelma f'ġufa. Anki fl-iva ta' Ġuseppi li ta' l-isem lil Ġesu u ħassieb ta' Marija. Fil-festa tar-Rajja meta waslu fl-ar. Fl-adorazzjoni tal-Maġi, fil-ħarba lejn l-Eġittu fejn Ġesu iduq l-ġieħ tal-poplu eżiljat, ippersegwitat u umiljat tiegħu. Fl-istennija reliġjuża ta' Zakkarija u fl-ena li jsieħeb it-twelid ta' Ġwann il-Battista. Fil-weda imwetqa għal Xmun u Anna fit-Tempju. Fl-istaġib ta' dutturi tal-liġi u maw jisimgħu l-erf ħireġ minn fom it-tfajjel Ġesu. U hekk nixirfu ftit fit-30 sena twal li fihom Ġesu għala ħobżu b'xogħol idejh u għaw jitenni minn taħt l-sien it-talbiet u tradizzjoni tat-twemmin tal-poplu tiegħu u jeduka ruħu fil-fidi ta' missirietu sa ma ħareġ il-frott minna fil-misteru tas-saltna. Dan hu il-misteru tal-miliet u s-sigriet ta' Nażaret, imkebbes bifwieħa ta' familja. U l-misteru li tant saħħar lil Franġisku ta' Assisi, lil Teresa tal-Bambin Ġesu u lil Charles de Foucault, u li għalih jixxenqu wkoll il-familji nsara biex iġeddu tamietom u l-ferħ tagħhom. Xi ġmiel ta' paragrafu 65 semmija erġgħu morru u waqraw għax fih jiġbor hekk b'rikkezza kbira b'mod sabiħ ħafna kif jippreżentawlna l-Papa il-ġmiel tal-ħajja tal-familja illi Ġesu stess għex fl-istorja tiegħu. Imbagħad dan il-paragrafu jkompli jagħtina t-tagħlim ta' dokumenti tal-Knisja dwar il-familja. Fost l-oħrajn insibu referenzi għal Gaudium et Spes, il-Kostituzzjoni Pastorali tal-Konċilju Vatikan II, l-Humane Vitae, l-Enċiklika ta' Pawlu VI, u l-Esortazzjoni Familjaris Consorzio ta' Giovanni Paolo II. Mhux biss nisimgħu dwar l-indissolubilità u s-sagramentalità ta' żwieġ, imma anki it-trasmissjoni tal-ħajja għall-Knisja iż-żwieġ li mħabba bejn il-miżżewġin jeħtieġ tħalli l-frott tagħha fl-uliet. Jiġifieri ikun egoiżmu min-naħa tal-miżżewġin jekk iżommu din l-imħabba kollha għal bejniethom biss. Hemm bżonn li din jittraduċuha billi jittrażmettu l-ħajja lill-uliet biex il-ġenerazzjoni tibqa' għaddejja u biex din l-imħabba li huma daqu bejniethom issa jgħadduha lil uliedhom ħalli huma wkoll imbagħad ikattru din l-imħabba f'familji ġodda. Għalhekk l-istorja tal-bnedmin tibqa' għaddejja. Dan ma jfissirx naturalment li ma jkunx hemm każi fejn din l-imħabba tista' tingħax b'modi differenti, anke fejn hemm l-impossibilità tal-uliet minħabba xi impediment jew ieħor. Dan id-dokument sabiħ, dan il-kapitlu sabiħ, iwessa l-ħarsa tiegħu wkoll biex jinkludi s-sitwazzjonijiet imperfetti biex insejħulhom hekk. Fil-fatt naqraw id-disċerniment tal-preżenza tas-semina verbi, jiġifieri iż-żerrija tal-verb fil-kulturi l-oħra jista' jiġi applikat ukoll għar-realtà taż-żwieġ u l-familja. Barra żwieġ naturali veru hemm elementi pożittivi preżenti fix-xejriet taż-żwieġ ta' tradizzjonijiet reliġjużi oħra. Imqar jekk lanqas jonqsu id-dellijiet li qed jgħidaw il-Papa illi ma rridux naħsbu biss li l-preżenza ta' Alla u tal-imħabba tiegħu qiegħda fiż-żwieġ nisrani biss esklusivament bħalli kieku fl-esperjenzi ta' żwieġijiet oħrajn il-barra mill-żwieġ sagrament l-imħabba ta' Alla mhix preżenti, anki jekk mhux b'mod perfett, imma anki f'dawk iż-żwieġijiet tant familji ta' tradizzjonijiet reliġjużi oħrajn jew li ma jemmnu b'xejn, hemmhekk ukoll b'mod li hu jaf Alla jiżra il-preżenza tal-imħabba tiegħu. Dal-kapitlu fl-aħħar net jitkellem dwar il-familji midruba jew miġruħa li qudiemhom il-Papa jafferma li għandna dejjem niftakru fi prinċipju ġenerali. Ir-rajja tal-erwieħ għandhom ikunu jafu fġieħ il-verità jażlu sewwa bejn għada u oħra. Il-grad ta' responsabilità mhuwiex l-istess f'kull każ.
u jista' jkun hemm fatturi li jillimitaw il-ħila tad-deċiżjoni. Għalhekk, waqt li nesprimu b'mod ċar x'inhi d-dottrina, għandna nevitaw ġudizzji li jinjoraw il-kumplessità ta' diversi sitwazzjonijiet u jeħtieġ inkunu attenti għal mod kif il-persuni qed jgħixu u jibatu minħabba fil-qagħda tagħhom. Kemm hu kapitlu li għamlilna kuraġġ. Jiġifieri qed jgħid iva l-Knisja tibqa' dejjem tippreżenta l-ideal, tippreżenta it-talim dwar iż-żwieġ kif inhu. Għadna kemm irreferejna għalih. Iż-żwieġ ber-raġel u mara għal dejjem li ma jinħalx. Imma waqt li l-Knisja tibqa' temmen f'dan b'qalba kollha, ma jistax ikun illi hi ma tifhimx is-sitwazzjonijiet ta' qadiet fejn din ir-rabta għal xi raġuni jew oħra kellha tinħall. Jiġifieri għax ngħidu illi t-tagħlim tal-Knisja huwa u t-tagħlim ta' Kristu huwa li żwieġ huwa rabta li ma tinħallx għal dejjem, ma jfissirx b'dan il-mod li aħna ma nilqgħux u ma nħobbux lil dawk il-persuni li sabu ruħhom f'sitwazzjoni fejn forsi bla ma riedu dik ir-rabta inħallet. Nittama eżis semmija illi qed tifhmu l-argument li qed jagħmel il-Papa propju mqanqal minn din il-loġika tal-ħniena illi kollox taħder, kollox tissapporti, kollox taħfer. Wasalna f'nofs il-programm x'fimt mill-Amoris Letizia u infakkarkom illi tinsabu miegħi Francesco Pio Attart illi qed nikkumpanjakom f'dan il-vjaġġ qasir fuq jew lejn li nifhmu aħjar għarfien aktar fil-fond ta' dan id-dokument sabiħ li tagħna il-Papa Franġisku. U nidħlu f'kapitlu 4. Kapitlu 4 huwa il-kapolavur tal-Papa Franġisku f'dan id-dokument. Jekk hemm ċentru, jekk hemm fus, jekk hemm qalba, jekk hemm uċċata, jekk hemm kapitlu illi l-Papa stess jgħid li huwa l-isbaħ wieħed f'dan id-dokument huwa l-kapitlu 4. Fil-fatt qiegħed fin-nofs. Id-dokument fih 9 kapitli. Għaliex? F'dan il-kapitlu il-Papa jidħol verament fil-qalba tal-imħabba fiż-żwieġ, jipprova jagħtina interpretazzjoni anki tiegħu imma tal-Maġisteru tal-Knisja ta' x'inhi l-imħabba fiż-żwieġ, kif għandna ngħixu, il-miżżewġin kif għandhom jgħixu l-imħabba ta' bejniethom, x'kulur se jagħtu lil din l-imħabba, kif se jlisnuha fi kliem, f'deċiżjonijiet, f'ġesti konkreti, f'emejjel, f'motivazzjonijiet, għażliet konkreti fil-ħajja ta' kuljum. Jiġifieri dan huwa kapitlu importantissimu għal lettura tajba ta' dan id-dokument. Jekk tridu tibdew minn ximkien, ibdew minn dan il-kapitlu. Huwa kapitlu għal miż-żewġin b'mod partikolari, imma mhux biss. Huwa kapitlu għal dawk kollha li jridu jidħlu fil-qalba ta' xi tfisser l-imħabba. Għax jiena nara li f'dan il-kapitlu hemm hemm spunti sbieħ illi nistgħu napplikawhom għal ħajja tagħna u relazzjonijiet tagħna u x'inhu l-istat tagħna. Ġifieri mhux biss għar-relazzjoni tal-imħabba fiż-żwieġ li hija l-ogħla forma ta' mħabba biex ngħidu hekk lotja totali, però anke fir-relazzjonijiet ta' ħbiberija fuq il-postijiet tax-xogħol, fil-familja, jiġifieri bejn uliet u ġenituri, nanniet, kuġini, aħwa. Jiġifieri huwa kapitlu verament riċetta sabiħa ta' kif ngħixu l-imħabba fil-ħajja tagħna. U kif jibnieh dan il-kapitlu l-Papa? Jibnieh appuntu billi idur fuq l-innu sabiħ lill-imħabba illi San Pawl jagħtina fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 13 versi 4 sa 7. Infakkarulkom fil-qosor. San Pawl jgħid l-imħabba taf tistabar u tħen, mhijiex għajjura, ma tintefax biha nfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, xejn ma tinkorla, ma żżommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità, kollox tagħder, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. Xi programm sabiħ ta' kif ngħixu l-imħabba u xi sfida kbira. Għax jiġifieri dawn prattikament imorru kontra n-natura umana. Jiġifieri aħna nagħmlu normalment bil-kontra
m'għandniex paċenzja, maħniex kapaċi nħennu għal l-iżbalji tal-oħrajn, nejru għal xulxejn, nintefħu bina nfusna u moħna fil-jien tagħna, nitkabru, infittxu dak li hu tagħna, mal-ewwel qarsa ninkorlaw u nisbruffaw, inżommu f'qalbna ħafna. Insomma, ma nafx ġifieri qed ngħid xi ġili jien, issa ma nafx intom issemmija, però għalija din hija sfida kbira ta' kif ngħix l-imħabba. U veru li ħafna miż-żewġin jażlu dan it-test għall-liturġija taż-żwieġ tagħhom, imma jalla jkun test li jakkumpanjhom matul iż-żwieġ kollu, mhux biss fit-tieġ biss. Il-kapitlu nistgħu nsejħulu eseġeżi, meta ngħidu eseġeżi ġifieri meta wieħed jaqbad test tal-Iskrittura u jinterpretah anki fid-dawl ta' testi oħra tal-Iskrittura imma fid-dawl tal-esperjenza ta' kuljum. Hija eseġeżi attenta, preċiża, imnebħa u anki poetika. Il-Papa huwa poetiku ħafna f'dan il-kapitlu. Naturalment għandu quddiemu test poetiku li ta' San Pawl u jkompli jkun poetiku. Nistgħu ngħidu li hawnhekk għandna ġabra ta' biċċiet ta' diskors ta' mħabba attent biex jiddeskrivi l-imħabba umana f'termini assolutament konkreti, mhux fl-arja, konkretismu l-Papa f'dan il-kapitlu, jaqbad fil-fatt ħafna eżempji konkreti mill-ħajja tal-familja. Hemm ukoll analiżi psikoloġika bil-fors, għax il-psikoloġija x'inhu x-xogħol tagħha? Il-psikoloġija propju taqbad l-esperjenza umana u tinterpreta, tidħol fil-motivazzjonijiet ta' dak li aħna nagħmlu. Inti saqsi fil-psikoloġija għaliex għamil dik il-ħaġa, għaliex qed dik il-kelma, x'immotivak, x'waslek biex tagħmel dik il-ħaġa, x'tew kienu l-esperjenzi tal-passat jew aktar wiesa fil-ġurnata tiegħek jew fil-ħajja tiegħek illi wasluk biex tagħmel dik il-ħaġa. Jiġi inti dejjem teżamina azzjoni fid-dawl tal-motivazzjonijiet tagħha u tal-fini, il-finalitajiet tagħha. U allura anke l-imħabba nistgħu nqeduha f'dan il-qafas. F'dinja mimlija emozzjonijiet u xek aħna ngħixu bis-sentimenti u bl-emozzjonijiet. Aħna ma nagħmlu xejn mingħajr xi forma jew oħra ta' emozzjoni. M'hemm l-ebda azzjoni tagħna fil-ħajja illi hija neutrali, illi ssir imma aħna ġifieri nagħmluha mingħajr ma nħossu xejn. Jew nagħmluha mingħajr ebda skop. Le, f'kollox hemm emozzjoni. Tista' tkun pożittiva u tista' tkun negattiva. Issa l-emozzjoni kultant, anzi ħafna drabi tiġi, ma rix nistema psikoloġiku ta' għax jiena minix xi psikologu, ma l-emozzjoni tiġi bla ma nfittxuha aħna kultant, ġifieri tkun immotivata minn xi ħaġa, imma mhux dejjem nistgħu nikkontrollaw l-emozzjonijiet tagħna, mhux hekk jiġifieri jien naf meta inti taħbad idek ma xi ħaġa ħatejtaħ, ma toqgħodx taħseb biex tejtaħ għax hija emozzjoni istantanja. Imma mbagħad dawn l-emozzjonijiet pożittivi jew negattivi nistgħu naħdmu fuqhom. Nistgħu propju naħdmu biex nindirizzawhom, nistgħu nikkultivawhom. Jiġifieri f'dan il-kuntest ninħarsu lejn dan il-kapitlu importanti. U ma rridux ninsew li l-imħabba għandha dimensjoni erotika illi għal darb'oħra mhijiex negattiva. Ħafna drabi sar l-iżbal li naħsbu li l-Knisja għandha xi ħaġa kontra is-sesswalità, is-sess, l-erotiżmu. L-aħħar darba semmejtilkom il-ktieb tal-Anja tal-Anjiet li huwa erotiku għall-aħħar, huwa ktieb fl-Iskrittura. Il-Knisja tapprezza id-dimensjoni erotika tal-imħabba fiż-żwieġ, anzi teżalta. Rrid infakkar fost l-oħrajn illi fit-teoloġija tal-Knisja fost l-oħrajn hemm dik li aħna nsejħula it-teoloġija tal-ġisem. Il-Papa Ġwani Pawlu II kien għamel serje mill-isbaħ ta' katekeżi fl-udjenza tal-Nhar Terba propju dwar il-ġisem u l-espressjoni tal-ġisem illi fiż-żwieġ huwa tant importanti. L-imħabba taż-żwieġ hija imħabba mhijiex imħabba idillika jew imħabba platonika, jiġifieri il-miżewġin joqogħdu jgħidu inħobbok ta' lil xulxejn u jiqfu hemm. Le, imma hija imħabba anki korporja. Jiġifieri l-għotja tal-miżewġin hija sa tali punt li huma jagħtu anki ġisimhom lil xulxejn. Esklusivament, jiġifieri billi jeskludu wkoll dik l-għotja lil xi ħadd ieħor. Jien il-mara tagħti ġisimha lir-raġel u r-raġel lill-mara, mhux bħal merċa, mhux fbeħ ta' oġġetti, imma bħala qotja bħala espressjoni ta' din l-qotja tant għolja sħiħa.
Jiġifieri ma nitqarqux eżis semmija billi naħsbu li l-Knisja b'xi mod għandha xi ħaġa kontra din il-forma ta' mħabba. Anzi, tqisha bħala l-iktar espressjoni għolja tal-imħabba fiż-żwieġ. Naturalment akkumpanjata minn tant batija, sagrifiċċju, jiġifieri ma jistax ikun l-imħabba fiż-żwieġ tkun dejjem pjaċir, jew tkun dejjem qotja tal-ġisem sħiħ, imma tkun ukoll qotja tal-persuna li hija ħafna iktar minn ġisimha biss. U x'hekk hija r-rieda tagħha, hija x-xewqat, l-emozzjonijiet tagħha, hija r-raġunar tagħha, l-ħsieb tagħha. Araw kemm hi wiesa l-għotja illi l-miżżewġin jagħtu lil xulxin. Hawnhekk il-Papa jagħtina kontribut prezzjuż ħafna l-ħajja nisranija tal-miżżewġin. Illi biex ngħidu hekk s'issa ma kont issibu fl-ebda dokument papali ieħor, jiġifieri huwa l-ewwel dokument unprecedented ngħidu bl-Ingliż, jiġifieri ma kienx hemm dokument li daħal daqshekk fil-fond fuq l-imħabba fiż-żwieġ. Il-kapitlu huwa qisu trattat xkejken fih dan trattat usa, meta ngħidu trattat jiġifieri studju u x'hekk, illi huwa konxu mill-imħabba fil-ħajja ta' kuljum illi tmur kontra kull idealizmu. Fil-fatt, f'numru 122 il-Papa jgħid hekk: ma rridux nabbu żewġ persuni limitati bil-pis trement li jridu jirriproduċu b'mod perfett l-għaqda li teżisti bejn Kristu u l-Knisja tiegħu. Għax iż-żwieġ bħala sinjal jimplika proċess dejjem sejjer il-qudiem li jfittex idaħħal bil-mod il-mod fil-ħajja personali u soċjali kollha kemm hi tal-bniedem kull ma jagħti Alla. Li ma rridux nitolbu mill-miżżewġin li b'xi mod jirriproduċu fotokopja eżatta tal-imħabba perfetta ta' Kristu lejn il-Knisja tiegħu. Impossibbli, bnedmin aħna. Mill-banda l-oħra imma l-Papa jinsisti b'mod qawwi u deċiż fuq il-fatt li fl-istess natura tal-imħabba konjugali, jiġifieri imħabba bejn il-miżżewġin, hemm il-ftuħ għal dak li jibqa' għal dejjem. Jiġifieri l-imħabba li tibda fuq din l-art bejn il-miżżewġin tibqa' għal dejjem imbagħad. Tibqa' għal dejjem, hija miftuħa għal ħajja ta' dejjem. U propju fih dan dik it-taħlita ta' ferħ u ta' uġieħ, ta' tensjonijiet u ta' mistrieħ, ta' dbatija u ta' ħelsien, ta' sodisfazzjon u ta' tiftix, ta' dwejja u ta' pjaċir, propju hemm iż-żwieġ. Il-kapitlu mbagħad jagħlaq b'riflessjoni importanti ħafna fuq it-trasformazzjoni tal-imħabba, għax il-fatt li l-ħajja qed titwal qed ilaqqana ma' xi ħaġa li ma kienx komuni fi żminijiet oħra. X'inhi din? Hija relazzjoni intima u l-appartenenza reċiproka li jridu jiġu konservati għal 4, 5 jew 6 deċennji. U dan iġib miegħu l-bżonn li nerġgħu lura biex nażlu lil xulxin aktar minn darba. Kemm hi sabiħa din. Il-Papa qed jgħid hekk, qed jgħid isma' llum in-nies qed tgħix iktar. Grazzja tal-Alla, bl-avvanz tal-mediċina, tat-teknoloġija, il-life expectancy twalet. Ġifieri fejn qabel fanna fjena 3 sekli ilu, 2 sekli ilu, in-nies kienet tgħix sa 7 sena, 65 sena, kont qis xi ħadd f'dak iż-żmien diġà qed joqrob lejn ix-xjuħija tiegħu. Illum wieħed ta' 70-75 ma tgħidlu x-xieħ għax jieħu għalih. Għaliex għax grazzi għall mediċina, grazzi għall kwalità ta' ħajja li qed ngħixu llum, in-nies tgħix iżjed. Issa x'ifisser dan għaż-żwieġ? Ifisser li l-miżżewġin iridu kontinwament iġeddu l-għażla tagħhom dik li iva li jagħmlu għax inkella ħanuża kelma li nużaw ħafna fit-termini komuni tagħna, inkella l-imħabba tagħhom titqaddet. Jiġifieri ħanerġa' nirrepeti x'qed jgħid il-Papa hawnhekk. Huwa juża espressjoni sabiħa. Hemm bżonn li nerġgħu lura biex nażlu lil xulxin qed jgħid għall-miżżewġin aktar minn darba. Aktar minn darba hemm bżonn li l-miżżewġin iwedu lil xulxin imħabbithom. Din hija esiġenza taż-żwieġ illum. Għax il-Papa jkompli jgħid ma nistgħux nisguraw ruħna li se jkollna l-istess sentimenti tul ħajjitna kollha. Is-sentimenti li jidħlu bihom għarajjes friski namrati sewwa dik il-ħeġġa, dik l-entużjażmu sewwa, ma nistgħux nippretendu li dawn ħajjibqgħu dejjem hekk għal dejjem. Kull fjura tasal f'mument illi tidbil, imma ċertament jgħid il-Papa jista' jkollna proġett komuni stabbli. Ekku, l-istabbiltà ta' żwieġ mhux xi ħaġa llum fuq għada isfel. Hemm bżonn ċerta stabbiltà. Nimpenjaw ruħna biex ninħabbu u ngħixu maqudin sa mal-mewt ifridna u ngħixu dejjem f'intimità għanja. Mela jista' jkun ħajonqsu l-momenti ta' entużjażmu, ta' ħeġġa,
ġibda anki fiżika, sessuali, korporja lejn xulxin, imma ma trix tonqos l-intimità. Jiġifieri hemm bżonn qed jgħid il-Papa li l-miżżewġin jarfu fil-maturità tal-ħajja taż-żwieġ tagħhom jgħaddu minn dawk il-ġibdiet fiżiċi li kellhom fil-bidu li kienu tant jiġbduhom lejn xulxin għal ġibdiet oħra, ġibdiet tal-qalb, ta' intimità. Din hija il-mixja ta' żwieġ li l-Papa jinterpreta fid-dawl tal-innu lill-imħabba billi jieqaf fuq kull parti u kull vers tiegħu u kull kelma tiegħu u japplika b'mod konkret għal ħajja ta' żwieġ u l-familja. Tajjeb, lura għall-aħħar parti tal-programm tagħna dwar l-eżortazzjoni tal-Papa il-ferħ tal-imħabba. Kif qed taraw hemm ħafna u ħafna xwieħed jixtar u jarbel minn dan id-dokument hekk impossibbli illi fi programm bħal tagħna ngħidu kollox. Jiena qed immiss biss pinsellati kif qed id-darba l-oħra. Fil-fatt kif tqalleb il-kapitlu li għadna kemm spjegajna biss, dan fih il-fuq minn 70 paragrafu, waħdu huwa ktieb sewwa dan il-kapitlu. Ħanduru għal 5 kapitlu li ġib it-titlu l-imħabba issir għammiela. Issa it-traduttura hawnhekk għażel kelma Maltija Semitika, għammiela. Forsi l-kelma aktar komuni ġejja mit-Taljan hija fekonda, fekondità. Jiġifieri din nirreferu għalija meta ngħidu li jkun hemm il-frott taż-żwieġ, il-frott fit-tfal, fl-uliet, il-prokreazzjoni. Però l-Papa hawnhekk ma jillimitax ruħu bis-saldejn ta' fuq, jiġifieri dawk il-koppji illi ma jistax ikollhom tfal, dawn ma nagħlqux il-bib f'wiċċhom u ngħidu mela sewwa, jekk aħna qed ngħidu li l-imħabba kif tifhem għall-Knisja fi żwieġ sagrament għandha tħalli l-frott fl-uliet. Allura dawk li ma jistax ikollhom uliet, dawn allura għandhom xi ħaġa nieqsa? Le. Naturalment in-natura waħida tagħti u tieħu, jiġifieri dak huwa fatt li ma nistgħux ninnegawh. Però ma jfissirx illi l-imħabba ta' dawk illi ma jistax ikollhom tfal minħabba xi impediment naturali, dawn din l-imħabba mhijiex kompluta, mhijiex sħiħa. Għall-grazza tal-Alla hemm modi oħra kif jistgħu jesprimu anki il-frott taż-żwieġ tagħhom. Il-5 kapitlu jikkonċentra kollu fuq dan l-aspett ġenerattiv tal-imħabba. L-imħabba tiġġenera. Kull imħabba tafux ma tistax tkun magħluqa. Imqar l-imħabba f'relazzjoni bejn żewġ ħbieb ma tistax tkun imħabba magħluqa. Jiġifieri illi tipponta lejha nfisha. L-imħabba minnha nfisha tingħata. L-imħabba minnha nfisha hija projettata, orjentata lejn l-ieħor jew l-oħra. Sewa jekk jiena nħobbok, jiena mhux moħħni fija nfisni, fija nnifsi, imma moħħi fik. Moħħi fik fis-sens mhux biex nerfa'lek salibek ta'. Jiġifieri jiena interessat fik u fil-ġid tiegħek. Għalhekk jiena nħobb l-imħabba. L-imħabba ma tistax bl-ebda mod tingħalaq fija nfisha. L-imħabba hija minnha nfisha għotja lill-oħrajn. Issa fiż-żwieġ iktar u iktar. Fiż-żwieġ din l-imħabba laqqas tista' tingħalaq bejn il-miżżewġin biss. Imma hemm bżonn illi tħalli l-frott din l-imħabba ta' bejn il-miżżewġin fl-uliet. Issa hawnhekk nixtieq nagħmel dan mhuwiex biss opinjoni tiegħi personali, imma hija xi ħaġa li nħoss li hija ċentrali għal kif tħares lejha l-Knisja. Hemm bżonn bilanċ importanti. Jiena inikkitni l-fatt meta nisma' ġenituri jgħidu għalija l-ewwel qabel kollox it-tfal ta'. Mela stenna ftit, jiġifieri issa malli ġew it-tfal fil-familja, ir-raġel jew il-mara saru sekondarji. L-imħabba tal-miżżewġin biex tkun vera mħabba u biex l-ulied verament igawdu minn din l-imħabba, hemm bżonn li tibqa' qabel xejn iffokata fuq l-imħabba li jagħtu lil xulxin il-miżżewġin. Ikun żbal li meta jiġu l-ulied fil-familja dawn jieħdu post l-imħabba li għandu jkun hemm bejn ir-raġel u l-mara. Ċertament, huma jridu issa jorjentawha u jindirizzaw din l-imħabba wkoll lejn iż-żieda fil-familja li issa saret parti mill-familja l-ulied. Però l-imħabba lejn l-ulied ma tistax tieħu post
l-imħabba tal-miżżewġin lejn xulxin. Anzi, l-uliet jistgħu verament igawdu mill-imħabba sħiħa fil-familja jekk jaraw li l-ġenituri tagħhom jinħabbu. Allura dan ngħidu anki bsejħa ħirġa minn qalbi u mill-qalb tal-Knisja lill-miżżewġin biex joqogħdu attenti biex meta jiġu l-uliet ma jitraskurawx l-imħabba ta' bejniethom illi tibqa' l-imħabba tal-bidu u li minna toħroġ kull imħabba oħra. Il-Papa hawnhekk juża lingwaġġ spiritwali u anki psikoloġiku u jagħmel diskors dwar kif għandna nilqgħu il-ħajja l-ġdida fil-familja. U allura jitkellem pereżempju dwar l-istennija fit-tqala kemm hu sabiħ dak il-perjodu l-om li tistenna. U li tistenna din il-ħajja li hemm diġà fil-ġuf tagħha bħala don ta' Alla. U hawnhekk jidħol id-diskors kollu fuq dik il-ħajja ġdida li hemm fil-ġuf tagħha li mhijiex ħajja li tappartieni lilha jew il-missier, imma hija ħajja li ġiet bħala don ta' Alla u hija fdata f'idejhom. L-imħabba anki ta' u missier li tinbidel, altru l-imħabba ta' żewġ miż-żewġin u issa dik l-imħabba qed tieħu dimensjoni oħra magħha li issa mħabba ta' u missier. U ħadd ma jitwielet blodda f'idejh ta' kif ikun u missier, wieħed hemm bżonn jitgħallem jidħol f'dan ir-rol. Mhux billi jporġi fuq xi bank tal-iskola, volja grazza tal-allum hemm ukoll modi kif il-ġenituri ġodda jippreparaw ruhom għal din l-esperjenza ta' ġenituri, anki b'korsijiet, però hija wkoll esperjenza li wieħed irid jgħixha. Imma anki dwar ħajja għammila aktar wiesa. Jiġifieri il-Papa ma jitkellimx biss dwar il-fekondità fi żwieġ tal-missier u l-om li jiġġeneraw l-uliet li huma laħamhom u demmhom, imma jitkellem ukoll dwar ġenerattività aktar wiesa. L-adozzjoni, pereżempju, kemm hu sabiħ li familji jadottaw jgħixu l-esperjenza ta' uliet li għalkemm mhumiex minn laħamhom imma huma uliet l-imħabba tagħhom għax huma jiġġenerawhom fl-imħabba. Anki il-kontribut li jagħtu l-familji biex jippromovu il-kultura tal-laqa. Din il-Papa jħobb isemmija ħafna, jiġifieri kultura fejn familji jistgħu jiltaqgħu ma' familji, fejn uliet miftuma mill-ġenituri tagħhom jew il-tiema jistgħu jsibu familji ġodda li jilqgħuhom. Il-kultura tal-laqa. Bl-Ingliż, bit-Taljan, la kultura dell-inkontro. Allura anki l-ħajja tal-familji f'sens iktar wiesa, bil-preżenza anki ta' tzijiet, il-kuġini, l-qraba tal-qraba u l-ħbieb. Il-Papa jgħid isma' ejjew ma nillimitawx dawn ir-relazzjonijiet sbieħ li hemm fil-familja b'mod iktar wiesa. Ħafna drabi il-familji tagħna saru wisq magħluqin fihom infushom. Il-ġenituri u l-ulietu daqshekk. Meta għandna r-rikkezza li tawna l-ġenerazzjoni ta' qabilna missirietna illi tant kienu jgħixu f'esperjenza ta' familji jusa. Il-kuġini li jmurru għand il-kuġini, iż-żjajjar lin-nanniet, l-tzijiet, kemm naqsu dawn fil-ħajja maġla tagħna u l-Papa jerġa' jinsisti fuqhom u jipproponihom bħala ambjent sabiħ ta' kif il-familji jistgħu jgħixu l-imħabba b'mod sħiħ. Kemm tieħu gost tara familji kbar li jiltaqgħu flimkien, illi għandhom mumenti prezzjużi fil-ġimgħa jew fis-sena illi fihom jiltaqgħu bħala familja kbar ta' familji. U din sfortunatament naqset fis-soċjetajiet tagħna, anke minħabba l-fatt illi naqsu l-uliet. Jiġifieri l-fatt illi m'għadniex ġenerużi biżżejjed u anke minħabba illi l-ħajja llum saret iktar esiġenti, imma forsi aħna maħniex qed inkunu biżżejjed ġenerużi. L-Amoris Laetitia ma tiffukax fuq il-familja nukleari, dan huwa terminu soċjoloġiku għax taf sewwa li l-familja hija xibka ta' relazzjonijiet wiesa. L-istess mistika tas sagrament ta' żwieġ għandha karattru soċjali qawwi. Il-familja minn nfisha hija realtà soċjali. Hija realtà soċjali. Is-soċjetà tagħna hija mibnija minn familji. U allura l-ebda familja ma tista' tgħix bħala gżira għalija weħda, imma hemm bżonn tirrelata ma' familji oħra biex tinbena il-komunità, is-soċjetà. U fih dan din id-dimensjoni soċjali, il-Papa jafas b'mod partikolari kemm fuq ir-rwol speċifiku ta' relazzjoni bejn żgħażagħ u anzjani u kemm fuq relazzjoni bejn l-aħwa bħala żmien ta' taħriġ fejn wieħed jikber fir-relazzjoni tiegħu mal-oħrajn. Żewġ punti u bihom anki naslu biex nikkonkludu l-programm tagħna.
L-ewwel waħda l-Papa mhux biss f'dan id-dokument imma spiss jekk tinnotaw isemmija fil-prietki, fl-omeliji u fid-diskorsi tiegħu, jgħid hawn żewġ kategoriji fis-soċjetà tagħna li spiss huma skartati. Iż-żgħażagħ u tfal fuq naħa u l-anzjani fuq in-naħa l-oħra. Jgħid l-anzjani naraw kif narmuhom, inwarbuhom, nemarġinawhom, nitfewhom f'xi dar tax-xjuħ. Sewa jew intemmulhom ħajjithom qabel iż-żmien. Min-naħa l-oħra dawk li m'għandhom ħadd min jiddefendihom, it-tfal, iż-żgħażagħ illi jinsabu f'sali pit-toroq, dawk ukoll ħafna drabi maħniex nisimgħuhom, maħniex intuhom l-importanza li jixirqilhom. Il-Papa kif isiba s-soluzzjoni jgħid iż-żgħażagħ jisimgħu l-anzjani u l-anzjani ma jitbedux miż-żgħażagħ. Isu dawn iż-żewġ truf tal-ħajja hemm bżonn illi jgħaddu aktar ħin fil-preżenza ta' xulxin għax minn dawn l-esperjenzi il-familja ħadd gawdi. Jiġifieri ejjew ma niżvojtawx il-familji tagħna minn dawn il-mumenti tal-laqa flimkien, il-kultura tal-laqa kif qed ngħid. It-tieni ħaġa l-Papa jgħid fl-esperjenza tal-familja l-aħwa jippreparaw ruhom u jisu żmien ta' apprendistat jew ta' taħriġ għal ħajja fis-soċjetà. Jiġifieri jew nagħtu il-valur li jixraqlu lil dak iż-żmien ta' trobbija tal-aħwa flimkien għax il-mod kif l-aħwa jirrelataw ma' xulxin u jirrelataw mal-ġenituri tagħhom, dak ħajkun il-mod kif imbagħad meta joħorġu fis-soċjetà jirrelataw mal-bnedmin l-oħra. Araw kif il-familja verament hija skola ta' umanità, hija skola soċjali għax propju fija il-bniedem jitgħallem u jingħata l-għodda kollha meħtieġa biex imbagħad jista' jgħix fis-soċjetà, fil-ħajja tax-xogħol, fil-komunitajiet illi fihom jammar biex imbagħad anki huwa jista' jifforma familja ġdida. Jiġifieri min għandu esperjenza ta' familja fqira mhux qed ngħid fis-sens li m'għandix flus, imma jiġifieri familja fejn m'hemmx relazzjonijiet tajbin, propju qatt ma jiltaqgħu ma' xulxin, qatt ma jgħaddu ħinijiet ma' xulxin, ħajja maġla, ġenituri ma jagħtux każ tal-uliet, l-uliet jiġru barra u qatt m'għandhom ċans biex joqogħdu mal-ġenituri tagħhom u l-aħwa qatt ma jitkellmu ma' xulxin, propju għax hemm ritmu propju fejn ir-relazzjonijiet mhumiex apprezzati u valorizzati. Dik l-esperjenza mbagħad ħajġor miegħu fil-bagalja tiegħu tal-ħajja tiegħu u kif jista' mbagħad jibni familja fejn hu stess jagħti importanza lil uliedu pereżempju, fejn għalih huwa importanti li jġib l-ulied fid-dinja u jirabbi. Sewwa, jiġifieri l-esperjenza li nirċievu mill-familja tagħna hija l-esperjenza li mbagħad aħna ħanatu lill-familji ġodda illi nsawru meta mbagħad niġu biex aħna nibnu l-familja tagħna. Ekku, b'din ir-riflessjoni tal-Papa dwar il-familja bħala l-post fejn il-ħajja tiġi trasmessa għax il-familja issir propju il-bejta tal-ħajja, il-bennina ta' ħajja ġdida, propju naslu biex nagħlqu l-programm tagħna tal-lum, programm li kien rik ħafna fis-sens li missejna ma' ħafna riflessjonijiet profondi qawwija li jagħtina l-Papa kollha ħirġin minn esperjenzi reali. Jiena nagħlaq il-programm tiegħi hawnhekk dan kien it-tielet programm xfimt mill-eżortazzjoni Amoris Laetitia, nittama illi sibtuh interessanti. Nagħtikom appuntament għal raba' u l-aħħar programm jekk Alla jrid nagħlqu l-eżortazzjoni bl-aħħar 4 kapitli sakemm niltaqgħu dakinhar jiena Francesco Piottart insellmilkom.